Artiklu f'The Guardian jitfadawl fuq kif il-Mexxejja Ewropej qed jirrifjutaw li jirrepetu l-iżbalji li saru mill-predeċessuri tagħhom u joffru mexxejja li ta' bilħaq iridu ċittadini Ewropej. Mexxejja li jaħdmu għall-Ewropa ta' prosperità, solidarjetà u paċi. Fost minn mexxejja Ewropej li kitbu dan l-artiklu hemm il-Prim Ministru Malti Joseph Muscat. 8 xhur biss qabel ma 27 pajjiż jivvutaw fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew, l-appell tal-mexxejja huwa sempliċi li l-Ewropa tinbena mill-ġdid u tilħaq l-aspettattivi taċ-ċittadini. L-artiklu jagħmilha ċara li l-wegħda Ewropea mhix mitlufa u dan hu rifless fl-ġijiet moddija fl-aħħar żmien dwar ħaddiema li jaħdmu barra minn xtuthom u dwar id-difiża. Dawn juru li l-Ewropa tista' tibqa' mixja l quddiem meta rieda politika titfassal madwar proġett ċar u ambizzjuż. Jisħqu li minflok inċedu għat-theddid li nnatfu l-kontinent, il-veru mexxejja se jkomplu jibnu fuq il-valuri li weldet l-Unjoni Ewropea 50 sena ilu, jiġifieri il-paċi, il-libertà, il-prosperità u s-solidarjetà. Il-mexxejja saħħu dwar ir-rispett sieħ lejn is-saltna ta' dritt u l-istituzzjonijiet demokratiċi u sejħu għall-Ewropa sovrana li lesta tieħu azzjoni fi kwistjonijiet fejn stat membru waħdu ma jistax jirnexxi. Il-metodu huwa ċar, xejn mhu se jkun eskluż f'dan il-vjaġġ biex l-Ewropa tinbena mill-ġdid, lanqas riformi tat-trattati Ewropej. L-Ewropa għandha tkun iktar b'saħħitha u se tħalli l-bibien tagħha miftuħa għal min irid jagħmel dan il-vjaġġ magħha. Saħħu li l-Ewropa għandha biss 8 xhur biex turi liċ-ċittadini tagħha li ħaqhom Ewropa ġdida u b'saħħitha.